Arlecchino huwa film bi produzzjoni Maltija. Film produzzjoni ta' Chris u Maurice Mikallef li rnexxielu jirbaħ il-Bronze Award fil-Festival Internazzjonali Golden Diana li sar ġewwa l-Awstrija. Arlecchino huwa film li esplora d-dinja tal-ħolm surreali minn għajnejn tifla ċkejkna, kif ukoll ir-realtajiet u l-illużjonijiet tal-eżistenza umana. Il-film Malti kompeta ma' 148 produzzjonijiet oħra minn madwar id-dinja kollha. Fost il-pajjiżi li ħadu sehem fil-Festival Internazzjonali kien hemm ir-Rumanija, l-Italja, l-Olanda, l-Awstrija, ir-Renju Unit, Russja, Spanja, il-Ġermanja, Franza u l-Istati Uniti. Din mhux l-ewwel darba li dan il-film Malti rebaħ titli f'festivals internazzjonali. Arlecchino rnexxielu jirbaħ 3 medalji tad-deb fil-PSA Awards u fit-Top 10 Award Festival, żewġ festivals li jittellaw fl-Istati Uniti. Il-produtturi tal-film Arlecchino rebħu wkoll diversi premijiet bi produzzjonijiet oħra fosthom dokumentarji tal-Feniċi u l-ġebla tal-Qadi fejn kienu rebħu nuri prestiġjużi fil-film festivals li kienu saru ġewwa New York.